rusulin biex jagħtu kol faħriha lil dak li għammar fik ħalli sit il-ħolqien. L-isem tal-Missieru, tal-Ibenu, tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-pace ma'kom. A warm greeting to our English-speaking friends as we celebrate the solemnity of the body and blood of our Lord Jesus Christ, as we adore the Eucharist, the sacrament of the Lord's presence among us. Ħutijew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa.
Nistqarlalna li jista kollox u l-komħuti li jena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u bil-li ħallejt mirjieti. Tija tijaj, bl-akbar tija tijaj. Għalek nitlob li l-imqazza Marija dejjem Verġni, li l-anġu l-qaddissin kollha u l-komħuti biex jitolbu għalija l-mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista kollox, jaffrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Interrabax hominibus bone voluntatis, laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te. Gratias agimus tibi propter Mariam gloriam tuum, Domine Deus Rex Celestis, Deus Pater omnipotens. Domine Filii unicenite Iesu Christe, Domine Deus anius Dei, Filius Patris, qui tollis peccata mundi, miserere nobis, qui tollis peccata mundi, suscipe deprecationem nostram. Dexteram Patris, miserere nobis, quoniam tu solus sanctus, tu solus Dominus, tu solus Altissimus Iesu Christe, cum Sancto Spiritu, in gloria Dei Patris. Amen.
U ħallajnu dan is-sagrament tal-għaġib. Ħallejtinna tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla għeda. Dak li repetinna l-fidwa tiegħek. Int li jintalla u tajxu s-saltan malla l-missier fl-imkien ma l-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. L-ewwel qari hawn quddiem tal-patt li l-mulej għamel magħkom. Qari mill-ktieb tal-Eżodu. F'dak iż-żmien Mosè niżel jgħid lill-poplu kull ma qallu l-mulej u kull ma ordnalu. Il-poplu wieġeb bleħen wieħed u qal: kull ma qalilna l-mulej nagħmluh. Mosè kiteb il-kliem kollu tal-mulej u filgħodu qam bena artal taħt il-muntanja u waqqaf 12 plier għat 12 tribu ta' Iżrael. Imbagħad bagħat xi żagħżugħ minn ulied Iżrael biex joffru sakrifiċċji u joqtlu l-oġġiela bħala sakrifiċċji ta' sliem lill-mulej. Mosè ħa nofs id-demm u qiegħdu fi bwieqi u xerret in-nofs l-ieħor fuq l-artal. Imbagħad ħal ktieb tal-patt u qara minnu hekk li seta' jisimgħu il-poplu u huma qalu: kull ma qalilna l-mulej nagħmluh u nismgħu minnu. Mosè imbagħad ħad demm u jroxxu fuq il-poplu qal: hawnhu id-demm tal-patt li l-mulej għamel magħkom skont dak il-kliem kollu. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Nollu l-kalċi tas salvazzjoni u l-isem il-mulej insejjaħ. Xirot lill-mulej għal ġdid kollu li għamel miegħi. Nolli l-kalċi tas salvazzjoni u l-isem il-mulej insejjaħ. Aziza fajnejn il-mulej il-mowt tal-ħbib tiegħu, jien għaddej tiegħek bin il-qaddejja tiegħek, inti ħallejt li l-irbit tiegħi. Lilek noffri s-sakrifiċċju ta' ratti l-ħajr u l-isem il-mulej insejjaħ. Intemm lill-mulej li il-wedid tiegħi quddiem il-poplu tiegħi kollu. Qari mill-littra lill-Lut. Ħuti, Kristu ġie bħala l-qassis il-kbir tal-ġid li diġà ġie. U daħal mit-tinda aqwa u aktar perfetta li mhijiex maħduma bl-idejn il-bniedem. Jiġifieri mhijiex ħolqien ta' din l-art. U daħal darba għal dejjem fis-santwarju. Mhux bis-saħħa tad-demm tal-mos u tal-oġġiela, imma bis-saħħa ta' demmu stess, u hekk kiseb fidwa għal dejjem. Jekk id-demm tal-mos u tal-gniedes u l-irmiet tal-oġla imraxxa fuq dawk li huma mġizza jista' iqaddishom billi jagħtihom l-indafa tal-ġisem, hekk aktar id-demm ta' Kristu li bl-ispirtu ta' dejjem offra lilu nnifsu vittma safja ta' Alla lill-Alla jista' jnaddaf fil-kuxjenza tagħkom mill-emmil mejjed biex tgħaddu lill-Alla ħaj. U għalhekk hu medjatur tal-patt il-ġdid, testment ġdid,
biex wara li seħħet il-mowt tal-fidwa tal-ħtijiet li saru fi żminijiet il-patt ta' qabel, dak li huwa msejjaħ minn Alla jiksbu l-wirt ta' dejjem u hu wedkom li hu wedkom il-kelma tal-mulej. Din is-sekwenza nkitbet minn San Tomas d'Aquino fis-seklu 13 għal-festa tal-lum ta' Korpus. Dan ħobs l-anġli mamul ikel għal-bnedmin fit-triq tal-ħajja. Ikel bnin għal-uliet kollha li m'għandux fix-xejn jintrema. Biex bijat kien ilu imħabbar f'dik l-offerta ta' Iżak fil-ħaruf li nqatel flejt u fil-manna tad-deżert. Int raj tajjeb, ħobs tas-sew, Ġesu tagħna, ħenn għalina. Int itmana u ħarisna, int ililna il-ġid urina. Fl-art imbirka tal-ħajjin. Int li taf u tista' kollox, li titmana hawn f'dil ħajja, hemm għamilna l-kol imsieħba, faqda waħda l-kol werrieta, mal-qtajjiet tal-qaddisin. Amen. Alleluja. Jiena u l-ħobs il-ħaj li niżel mis-sema jgħid il-mulej. Jekk xi ħadd jiekol minn dan il-ħobs, jgħix għal dejjem. Il-mulej ma'kom. Ħari mill-Evanġelju skont San Mark. Fl-ewwel jum tal-għażmi, meta kienu jissagrifikaw il-ħaruf tal-għejd, id-dixxipli tiegħu qalu lil Ġesu, fejn tridna mmorru nħejju biex tiekol l-ikla tal-għejd. Imbagħad hu bagħat tnejn mid-dixxipli tiegħu u qalilhom morru l-belt u tiltaqgħu ma' raġel iġorr ġarra ilma. Morru warajh u għejdu lil sit id-dar fejn tarawh dieħel. Għallek li mgħallem, fejn hi l-kamra tiegħi li fiha nista' niekol l-ikla tal-għejd mad-dixxipli tiegħi. U hu jurikom kamra kbira fuq, imamra u lesta, ħejjulna hemmhekk. U d-dixxipli marru u daħlu fil-belt u sabu kollox kif kien qalilhom hu u ħejjew l-ikla tal-għejd. Huma jieklu ħal ħobs f'idejh, qal il-barka, qasmu, newwilulhom u qal: ħudu, dan hu ġismi. Imbagħad ħal kalċi f'idejh, ratti l-ħajr u newwilulhom u l-koll xorbu minnu. U qalilhom: dan huwa demmi, id-demm tal-patt li jixxeret għal dawk għal ħafna. Tassew ngħidilkom li ma nixrobx iżjed mill-frott tad-dilja sa dakinhar li nixrob inbit ġdid fis-saltna ta' Alla. Imbagħad kantaw is-salmi u ħarġu lejn l-għolja taż-żebbuġ. Il-kelma tal-mulej.
Din is-sena ddedikata lill-Evanġelista San Mark. Is-silta għal din il-festa kif inhu xieraq hija minn dan il-Vanġelu miktub għad-del tal-Apostli Pietru u Pawlu. Fl-ewwel jum tal-għażmi meta kienu jissagrifikaw il-ħaruf tal-għajt. Il-kuntest li jagħti l-Evanġelista Mark għar-rakkont tal-Ewkaristija huwa propju il-kuntest tal-għajt li huwa il-mixja ta' ħelsien mill-mewt għal-ħajja, mid-dlam għad-dawl. U riferiment speċifiku għal-ħaruf tal-għajt jurina wkoll li din l-ikla li se jħejji il-mulej hija wkoll tifkira ta' sagrifiċċju li jġibilna il-ħelsien. Imma fuq kollox l-Ewkaristija hija l-ikla tal-aħwa. Fejn tridna mmorru nħejju biex tiekol l-ikla tal-għajt. U forsi din id-domanda għandha tkun ukoll id-domanda tagħna l-insara. Domanda li nagħmlu b'umiltà kbira lil Ġesu. Waqt li nkomplu nistidnuh iħejji u jiekol l-ikla tal-għajt magħna. Ikla ta' ħelsien, ikla ta' mħabba, ikla ta' għotja fil-verità u fil-ġustizzja. Il-mulej jinsisti li jixtieq li titħejja din l-ikla. U li sit id-dar jibatlu din ir-risposta. Għallek li mgħallem, fejn il-kamra tiegħi li fiha nista' niekol l-ikla tal-għajt mad-dixxipli tiegħi. Ħejjew l-ikla tal-għajt. Din il-silta tant qasira ninnutaw kemm il-darba tirrepeti ruha din il-kelma ikla. Fejn jitħejja lina ikel qaddis u xorb qaddis. U huma jieklu ħal fidejh il-ħobs u qal ħudu dan hu ġismi. U meta xorbu qalilhom dan huwa demmi, id-demm tal-patt li jixxerret għal ħafna. Mela l-aħwa aħna qegħdin nagħmlu festa għal din ir-realtà kbira li ħallilna Ġesu il-ġisem u d-demm tiegħu ħaj. Imma il-kuntest jibqa' l-ikla tal-aħwa li ħejji il-mulej u fl-istess ħin is-sagrifiċċju li joffri għall-fidwa tagħna. Jiena ma nistax noffrilkom din l-ikla minn fuq l-screens tat-television l-aħwa. Avolja bħalissa naf u ta' ferħ kbira li nkun naf li hemm diversi li qegħdin isegwu din il-quddiesa, din iċ-ċelebrazzjoni permezz tax-xandiriet tagħna, tat-televiżjoni, tal-pjattaformi diġitali. Imma bħalma ġieli smajtuni ngħid, jiena nista' nsegwi il-programmi kollha li joffru l-aqwa ikel tad-dinja. Imma billi narhom mhux se nikol xejn. U nista' nagħmel ħajti kollha insegwi l-programmi kollha ta' kif tagħmel l-aqwa nbit. Imma minn fuq l-screens ma nista' nixrob qatt tazza nbit tajba. U Ġesu li ħejja mhuwiex spettaklu li nista' nara fuq it-televiżjoni l-aħwa. Insegwih
mill-bot għaliex ma nistax nagħmel mod ieħor bħalma ġranna fil-COVID. Imma dik mhijiex in-normalità li jixtieq Ġesu għalina. Illum jistedinna biex miegħu nagħmlu l-ikla tal-ħelsien tagħna, tal-għaqda ta' bejnietna, tal-barka li fuqna ġġib tas-sew id-den, il-ħniena, is-saħħa ta' vera, l-għaqda u s-sliem. Illum irridu nifhmu li meta aħna ngħidu li għandna bżonnu, qegħdin nirrealizzaw li għandna bżonn ukoll niltaqgħu miegħu fl-ikla li ħejja għalina. Tagħmel sens jekk inti ma tistax li segwi l-quddiesa fuq it-televiżjoni. Imma l-istedina tibqa' stedina miftuħa, an open invitation, li inti tissieħeb magħna u tieħu sehem fit-tqarbin. Tgħidli m'iniex den, ma jistoqlix. Huwa l-isqof l-ewwel wieħed li qabel jitqarben jiddikjara lilu nnifsu għaddej ta' Alla mingħajr ma jistħoqlu. L-istedina tiegħi ngħidilkom bl-Ingliż, join the club, tan-nies li ma jistħoqilniex li aħna nirċievu lil Mulej. U nirrepetu qabel it-tqarbin it-talba li għanqlet li kommovit lil Ġesu, it-talba taċ-ċenturun, ma jistħoqlix li inti tiġi għandi. Imma għid kelma waħda biss u ruħi itfieq. Il-qaddej tiegħek ifieq. L-Ewkaristija bħalma ħobb jirrepeti l-Papa Franġisku mhijiex ir-rigal għat-tajbin imma hija il-ħobs tal-Pellegrini, panis viatorum, għalhekk vjatku, għax hija l-ħobs ta' dawk li huma mexxin fit-triq tal-ħajja, daqqa notru minn hemm u daqqa niżolqu minn hawn. U hija wkoll il-mediċina ta' min għandu bżonna, ta' min japprezza u jifhem lu marit. Jiena ġejt tabib għal dawk li jifhmu li għandhom bżonn il-fejqan. U allura nitolbu lil Mulej jagħmilna denji u jagħmilna denji li nieħdu sehem f'din il-mejda li ħejjinna. U nifhmu li fl-istedina li qed jagħmilna hemm diġà barka kbira. Ħenjin dawk li huma mistiedna, mhux li huma denji, li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Jina nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu jidher u dak li ma jidirx. U f'Mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina bata taħt Ponzju Pilatu, miet fuq it-tenewiet skont il-kodba mqazza.
u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier u għandu jeġa jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li hu meqjum u mweġġa flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem fom il-profeti. U fi Knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nistqar mabdija waħda l-maħfra tad-nubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Fidi kbira fil-misteru qaddis tal-ġisem u d-dem ta' Ġesu, nitolbu l-mulej jipperswadina li hemm barka kbira fl-istedina li qed jagħmlilna. Kompli jibni l-Knisja tiegħek biċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija u l-liturġija, l-għajn u l-quċċata tal-ħajja tagħna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għamel li l-ħobżna ta' kuljum ma tonqos qatt mill-imwejjed tal-familji tagħna sabiex ikollna l-qawwa nieħdu sehem fiċ-ċelebrazzjoni tal-misteri qaddisa u s-saħħa biex naqduk fil-ġisem u r-ruħ miġruħin ta' ħutna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tħalli qatt il-poplu tiegħek nieqes minn saċerdoti li joffru kuljum dan is-sagrifiċċju li permezz tiegħu tajjixna sew fir-ruħ u sew fil-ġisem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Naddafna permezz tad-demm għażiż tiegħek li xerret għalina il-bnedmin kollha u għall-maħfra tad-nubiet. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ġesu, kun int il-ferħu lena ta' ħajjitna kollha. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem.
Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Fit-tiba tiegħek mulejati lill-Knisja tiegħek il-għaqda u sliem li b'mod mistiku u manfisra dawn id-doni li qegħdin nofrulek bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu lubna l-fuq. Niżuħaj il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew. Mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Li kif kien fuq il-mejda għall-ikla tal-aħħar mal-appostli tiegħu, rid iħalli għal dejjem it-tifkira tal-mewt tiegħu għas-salvazzjoni tagħna u offra ruħu lilek bħala l-ħaruf bla teba, offerta li inti lqajta għat-tifħir sieħ tiegħek. Dan il-misteru miqjum intajjex lil uliedek bikel li qaddishom biex il-ġens tal-bnedmin miġbur f'dinja waħda ikun imdawwal minn fidi waħda u tkun waħda r-rabta li taqdu fl-imħabba. Aħna nersqu għal-mejda ta' dan is-sagrament hekk tal-għaġeb biex nitfawru bil-ħlewwa tal-grazzja tiegħek u nimbidlu fis-sura tal-bniedem tas-sema. Għalhekk il-ħlejjaq kollha fis-sema u fl-art jannulek b'qima kbira għanja ġdida u aħna mal-qtajja kollha tal-anġli inxandru u ntennu bla għeda. Għaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull dusija. Għaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal ħobs ratti l-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħal kalċi reġarat il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li xerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi.
Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistoqli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Giuseppe, San Ġwan Battista, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom minn faħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħlina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat li l-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għad jaslimu l-għaqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxin. Danu l-ħaruf talla, danu li neħid nubiet tad-dinja, ħennin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun fejha.
Naslu fit-tmiem il-quddisa tal-lum fil-festa tal-ġisem u d-dem imqaddes ta' Ġesu mill-Konkatedral ta' San Ġwan. Ftit tal-minuti oħra l-Arċisqof Charles Scicluna se jmexxi proċessjoni tradizzjonali bl-Ewkaristija mat-toroq ewlenin tal-Belt Valletta. Din se tibda mill-Konkatedral ta' San Ġwan u tgħaddi minn triq il-Merkanti, triq l-Arċisqof, tieqaf quddiem il-Knisja dedikata lil Sidna Marija ta' Damasku, fejn il-Papass Martin Zammit, il-Kappillan tal-Parroċċa Griega Kattolika, jinċensa l-Ewkaristija fatt ta' qima biex imbagħad il-proċessjoni tkompli għal triq ir-Repubblika u tintemm fil-Konkatedral. Il-festa ta' Korpus kienet iċċelebrata nhar ħamis ix-xirka għaliex propju dakinhar fil-preżenza tal-Apostli Kristu waqqaf is-sagrament tal-Ewkaristija. Iżda minħabba li l-enfasi f'dawk il-jiem ikun fuq is-sollenità tal-mewt u l-qawmien ta' Ġesu, il-festa ta' Korpus bdiet tiġi ċċelebrata il-ħamis fuq il-festa ta' Trinità Qaddisa. Meta l-festa ta' Korpus ma baqgħetx meqjusa bħala btala pubblika f'Malta, din bdiet tkun iċċelebrata il-Ħadd fuq il-festa ta' Trinità. F'dan il-jum tant importanti għall-Knisja, l-insara huma mħeġġa jaħsbu dwar l-importanza ta' Kristu Ewkaristija fil-ħajja tagħhom. Nixtiequ nafżawkom ukoll li l-Ħadd li ġej il-qudiesa tad-9:30 mhux se tixxandar fuq TVM iżda fuq TVM News Plus. Nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb.